Il-Knisja tgħallimna li Alla ħaħsib il-ħajja ta' Marija mill-bidu sa tmiem, jiġifieri mill-mument ta' tnissir bla teba' sa tluħ tagħha fis-sema. Dawn iż-żewġ veritajiet magħlma mill-Knisja huma l-konferma ta' dak li tgħallimna l-Bibja, jiġifieri li l-ħajja ta' Marija mill-bidu sa tmiem kienet maħkuma mill-kelma ta' Alla. Hija kienet ta' Alla kollha kemm hi sa mill-għeruq. Fija ma kien hemm qatt xi ħaġa li kienet kontra Alla. Id-dnub ta' Adam li bih il-bniedem infiret minn Alla qatt ma kellu post f'Marija. Fl-imqazza Verġni Marija l-insara sa mill-bidu raw ġbija perfetta ta' dak li tassew jixtiequ u jridu li jkunu, mudell ta' għaqda sħiħa m'Alla l-Missier, id-dixxiplu perfett ta' Kristu, l-animatriċi tal-ewwel komunità Nisranija. Il-labtu tal-Karm huwa wieħed mis-simboli l-kbar tal-ispiritwalità Marjana, b'mod speċjali dik Karmelitana. Min fejn ġie u x'tifsira għandu dan is-simbolu? Biex nifhmu aħjar, nagħtu daqqatajn lejn natura proprja tal-labtu fl-ambjent storiku u teoloġiku. Sa mis-seklu 3 mal-bidu tal-monastiċiżmu kienet użanza komuni li dawk li jiddeċiedu li jagħtu ħajjithom mal-imħabba ta' Kristu jilbsu l-lbies speċjali li jfisser dmirijiet tal-ħajja li jaslu. Dan l-ilbies kien għalihom sinjal ħal li huma mhumiex aktar tad-dinja imma ta' Kristu. Il-labtu kien parti minn dan l-ilbies użat minn ħafna ordnijiet reliġjużi. Fi żminijiet tan-nofs, meta l-monastiċiżmu u l-ordnijiet mendikanti żviluppaw ruħhom aħjar minħabba l-influss tas-sistema fewdali, l-għamla tal-libsa kienet tfisser ukoll rabta bilaterali bejn is-Sit u l-Qaddej. F'din is-sistema, il-foqra kienu jintefgħu b'ruħhom u ġisimhom għal qadi tal-onja, filwaqt li dawn min-naħa tagħhom kienu jaħsbulhom għal-għejxin u jaqbżu għalihom. Imma qabel ma wieħed kien jidħol biex jagħmel parti minn din is-sistema, kienet issir bħal speċi ta' ċerimonja, il-wiegħda min-naħa l-waħda u l-għotja tal-libsa min-naħa l-oħra. Lil min kien iwiegħed f'riġlejh li lest li jaqdih f'kollox, is-Sit kien jagħtih libsa bħal speċi ta' uniformi li kienet tażlu u turi lil liema Sit jappartieni. Din iċ-ċerimonja intirtet mill-ordnijiet reliġjużi u mal-voti li jagħmlu n-novizzi f'riġlejn is-Sinjur quddiem l-artal u l-libsa jew it-tonka li hu jagħtihom. Il-libsa sservi biex tagħżel u tipproteġi lil min jissieħeb f'dak l-ordni u fl-istess ħin tfakkar u turi li hu mod ikollu kemm hu lil mulej. Id-devozzjoni tal-Karmelitani lejn Madonna tal-Labtu bdiet fl-Ingilterra fit-tmiem is-seklu 13. Meta l-ordi kien għaddej minn persekuzzjoni qalila. Imma Marija, il-padruna, dejjem daħlet għall-eżis tagħha u lil Karmelitani jenithom joħorġu rebbieħa fuq dawk li rridu jagħmluhom l-ħsara. Għalhekk bir-raġun kollu li l-Karmelitani ma sabuhiex bitqila li jemmnu fid-dera ta' Marija li San Xmun Stock, meta l-ordni mdawwar minn tant fixkil kien donnu f'xifer il-qerda tiegħu. Il-tradizzjoni tirrakonta li San Xmun Stock, waqt li b'qalbu mafusa u kollu ħeġġa kien qiegħed jitlob l-għajnuna tal-Madonna għall-ordni bit-talba tal-Flos Karmeli, fjur tal-Karmelu, Marija deritlu qaltlu li l-labtu kellu jkun is-sinjal tal-ħelsien tagħhom mit-tiġrib. Kien għatt ta' protezzjoni tal-padruna tagħhom li lilha kienu ddedikaw l-ordni u lilhom infushom. U la darba l-libsa kienet ir-ran tal-għejxien u l-protezzjoni li s-Sit jew il-patrun kien jagħti l-qaddejja tiegħu, hekk huma għemnu li permezz tal-libsa mqazza tagħhom, il-labtu, Marija toħroġhom rebbieħa. Għaldaqstant, il-labtu tal-Madonna tal-Karmlu huwa l-libsa mqazza tal-ordni reliġjuż, l-ordni Karmelitan, li juri r-rabta li tgħaddi bejn Marija u dawk li jilbsuh. Sa minn meta kien żgħir Dun George kien viċin ħafna tal-Madonna tal-Karmlu.
Meta kienu joqogħdu l-belt, id-dar tagħhom kienet ftit passi bot mis-santwarju tal-Madonna tal-Karmnu. Għalhekk ma jistax jonqos li sa minn xkunitu it-tfajjel George ma bedix jixrob mill-ispiritwalità karmelitana. F'dawk iż-żminijiet, aktar minn fi żminijietna, il-ġenituri kienu jħobbu jippreżentaw l-trabi tagħhom lill-Madonna tal-Karmnu biex hekk ipoġġuhom taħt il-ħarsien tagħha. Għalkemm m'għandna l-ebda xhieda, żgur li l-ġenituri ta' George mhux biss xtaqu li binhom ikollu l-protezzjoni u l-ħarsa ħelwa ta' Marija, imma għamlu skont id-drawwa ta' dak iż-żmien u lil binhom George daħluh fil-familja Karmelitana bil-kitba fil-labtu tal-Karmnu. Tantu hekk li meta kiber, Dun George spiss kien jirrakkonta l-interċessjoni tal-Madonna li ġrat fis-16 ta' Lulju 1885, meta hu ta' 5 snin kien salvat mill-għarqa waqt li missieru kien qiegħed jitlob fis-santwarju tal-Madonna tal-Karmnu il-Belt. Fil-ħajja nisranija tiegħu, Dun George qatt ma kien kuntent bil-ftit jew b'dak li kien biżżejjed. Minn xkunitu dejjem libes il-labtu, imma meta kiber rid jingħata b'aktar dedikazzjoni fl-għotja tiegħu lill-Madonna. Dan għamlu fil-21 ta' Lulju 1918, meta nkiteb terzjarju Karmelitan minn Patri Ċirillu Ellul li kien Karmelitan, fil-Knisja l-qadima ta' Santa Venera. Is-sena ta' wara fis-26 ta' Settembru, quddiem Patri Franco Ellul, Karmelitan, Dun George għamel il-professjoni tiegħu fejn lażel l-isem ta' Franco, għal Beatu Franco ta' Siena, Karmelitan, li qabel id-dedika ħajtu għal Alla u għal-Madonna, għex ħajja mill-lar. Dun George għażel l-isem ta' dan il-Beatu minħabba li kien iżomm lilu nnifsu bħala midneb kbir, karatteristika ta' ħafna qaddisin. Kien jaf tajjeb il-ħajja tal-Beatu Franco u fittex li jimitaħ fil-virtu tiegħu. Fil-pritki tiegħu fuq il-Madonna, Dun George kważi dejjem jirrakkomanda il-labtu fil-waqt li jsemmi id-dera li sanx Munstock u l-privileġġi li ġib miegħu dan is-sinjal ta' dedikazzjoni lejnhom Alla. Waħda mill-kitbiet tiegħu tal-1947 Dun George jgħid: wieħed irid jifhem tajjeb it-tifsir tal-kliem ta' Marija Santisma. Il-labtu huwa sinjal ta' fratellanza magħha. X'inhu huwa dan li jom Alla tistmaħ bħala wieħed mill-aħwa tagħha? Bliema ħeġġa wieħed għandu jilbes il-labtu tal-Karmnu? Dun George ma kienx jieqaf biss fuq il-sbuħija tal-labtu jew fuq il-fatt estern tad-devozzjoni, huwa dejjem insista li min jilbsu irid ifittex li ma jabbużax bil-ħarsien matern ta' Marija u jgħix fil-grazzja. Din ir-rekomendazzjoni tfakkarna fil-kliem ta' Pawlu 6. Il-qima lejnhom Alla issir għan-nisrani okkażjoni biex jikber fil-grazzja t'Alla. Dan huwa lan aħħari ta' kull ħidma pastorali. Għaliex huwa impossibbli li tqim lil dik li hija mimlija bil-grazzja mingħajr ma tqim fih innifsu l-istat tal-grazzja, jiġifieri ħbiberija mal-Alla laqda miegħu lejxien tal-Ispirtu. Din il-grazzja timla l-bniedem kollu u tagħmlu konfermi maġbija tal-iben ta' Alla. Fir-regola li kiteb huwa obbliga wkoll lill-membri tas-soċjetà tiegħu biex jilbsuh dejjem u ried li huma wkoll ikunu apostli tal-labtu mqaddes. Ħafna minnhom, fuq l-eżempju tal-fundatur, huma wkoll terzjarji Karmelitani. Fir-regola l-antika ħalla miktub li s-soċi responsabbli mis-sajdiet parrokjali għandhom ifittxu li jxerdu din id-devozzjoni bil-predikazzjoni u wkoll isieħbu fil-familja Karmelitana permezz tal-labtu lil dawk kollha li jieħdu sehem f'dawn is-sajdiet. Sallum il-ġurnata, il-membri tal-mużew għandhom iġibu fuqhom il-labtu jew domna tal-Madonna tal-Karmnu. U allura aħna x'għandna nagħmlu llum? Min inkiteb fil-labtu jinkiteb darba biss minn saċerdot. Wara l-kitba fil-labtu, minflok il-labtu ta' drab, wieħed jista' jilbes domna li fuq naħa waħda jkollha ġbija tal-qalb ta' Ġesu u fuq in-naħa l-oħra ġbija tal-Madonna. Il-labtu jistedinna biex ngħixu ħajja ta' verin sara
skont ma jitlob minna l-Evanġelju biex nirċievu s-sagramenti u nisqarru d-devozzjoni speċjali tagħna lejn il-Verġni mbirka. Billi ngħixu b'qalbna miftuħa l-Alla u għar-rieda tiegħu murija fil-ġrajiet tal-ħajja. Nisimgħu l-kelma tal-Alla fil-kotba mqazza u fil-ħajja ta' kuljum, nemnuha u nagħmlu dak li titlobna. Nisru bla waqfin fit-talb biex insibu l-Alla preżenti fil-ġrajiet kollha. Ngħixu qrib ħutna fil-bżonn u naqbżu għalihom.